Il-politiċi għandhom jirfaw responsabilità nuqqasijiet tagħhom li waslu għal mewt ta' żagħżugħ Gian Paul Sofia. Dan intqal f'editorjan ta' The Malta Independent on Sunday propju ftit jiem wara li ġiet ippreżentata l-inkjesta pubblika li juried iswed fuq l-abjad li l-gvern ta' Roberta Bela falla fis-settur tal-kostruzzjoni, falliment li wassal għal mewt ta' żagħżugħ ta' 20 sena. Fl-editorjal intqal li Roberta Bela kien konxju tan-nuqqasijiet kbar li hemm fis-settur, dan apparti li fakkar kif Roberta Bela għamel dak kollu possibbli sabiex din l-inkjesta ma ssirx, tant li sforza li l-membri parlamentari tiegħu jivvutaw kontra l-mozzjoni li kien ressa il-Partit Nazzjonalista. Mossa li wasset għal protesta quddiem Kastilja, Roberta Bela spiċċa għamel U-turn u ħatar inkjesta pubblika 3 jiem wara li ħareġ bil-job tiegħu fost rabja ġenerali min-nies, partikolarment fuq il-midja soċjali. L-editur qal li minkejja l-konklużjonijiet li ħarġu l-ebda membru parlamentari laburista ma refa responsabilità għal din it-traċedja, bil-gazzetta tfakkar ukoll li għadha ma saret l-ebda apoloġija. Hawnhekk l-editur qal li kieku din it-traċedja ġrat f'pajjiż ieħor fejn jafu xi tfisser kontabilità, kieku l-gvern fit-totalità tiegħu kien jaqa', iżda s'issa jidher li Roberta Bela huwa kommess li ma jerfa' l-ebda responsabilità.